Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja, il-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkontemplaw il-misteru tal-glorja, it-tluħ ta' Ġesu fis-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulejmiek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu twelet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfirna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.